L-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ta' Pajjiżna ssieħbet mal-ikbar organizzazzjoni tal-Arti Performattiva fl-Ewropa, magħrufa bl-Ingliż bħala The Performing Arts Employers Association League. Dan wara illi l-assoċjazzjoni rrikonoxxiet ix-xogħol eċċellenti illi qed isir mill-Orkestra. Pajjiżna se jkun fost 10,000 organizzazzjoni tal-Arti Performattiva li għandhom l-opportunità li fost l-oħrajn jieħdu sehem f'konferenzi, jużaw fondi speċjali kif ukoll jirċievu gwida minn esperti barranin. Ma' news il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali Sigmund Mifsud stqar li issa l-Orkestra se tkun tista' tagħti vuċi lill-artisti Maltin fuq livell internazzjonali. Din hija organizzazzjoni importanti, organizzazzjoni li rrikonoxxiet ix-xogħol li l-Orkestra tagħna qed tagħmel lokalment u ovvjament aħna ninsabu konvinti li nistgħu nagħtu l-kontribut tagħna biex fis-sitwazzjoni li ħanaffaċċaw il-qudiem nkunu nistgħu niddiskutu l-idejat tagħna u ovvjament nifhmu wkoll fis-settur internazzjonali l-affarijiet li qed jiġu diskussi biex nissalvagwardjaw is-settur kulturali. Mifsud stqar li bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali irnexxiela twassal is-simfoniji tagħha virtwalment lil aktar minn 5 miljun persuna. Aħna bħall-Orkestra nħossuna responsabbli li rridu ngħinu mhux biss ngħinu fix-xogħol tagħna bħall-Orkestra, però bħall-Orkestra qed nippruvaw nsibu soluzzjonijiet kif nistgħu ngħinu anke l-artisti ġenerali billi qed naraw kif nistgħu nikkollaboraw ma' artisti individwali biex noffru s-support li tant għandhom bżonn l-artisti tagħna. Id-direttur tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali Anita Debar tenniet illi tinsab kuntenta illi l-Orkestra ta' Pajjiżna issa qed tagħmel parti mill-kappa ta' assoċjazzjoni li tista' tiftaħ iżjed beraħ l-opportunitajiet tal-mużiċisti tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta.